Sitt bouncers li fl-aħħar ġimgħat deru ffilmati sawtu żewġ persuni f'Paċiville wieġbu mhux ħatija meta tnejn filgħodu l-każ tagħhom beda jinstema' quddiem il-maġistrat ġew mifsud. Il-każ imur lura l-21 ta' Mejju ta' din is-sena u llum dawn is-sitt persuni qed ikunu akkużati li sawtu kkaġunaw ġrieħi gravi lil żewġ barranin. Meta xied Mahmoud Ahmad Azmadi, ġordanista 31 sena rrakkonta kif flimkien ma' sieħbu kien ser lejn id-dar waqt li sema' l-mużika ħirġa minn stabbiliment b'għatta nies għadhom deħlin u ħerġin. Qal li mar biex jidħol iżda ma tħallix. Sa dan it-tant ġie raġel minn warah u ta' daqqa fuqonqu. Malli se jdur ingħata daqqa oħra minn dak li beda jitkellem miegħu oriġinarjament fejn baqa' jiġi msawwat sa ma spiċċa mitluf minn sensieħ. Sieħbu għal Ħasan Ali, Sirjan ta' 29 sena, xied li stiedin lil bouncers għall-ġlied u dawn marru kollha fuqu. Irrakkonta kif wieħed minnhom taħ daqqa ta' fl-ixkun ta' ħġieġ f'rasu waqt li ieħor ferrielu jdejh b'sikkina. Dan is-Sirjan u l-istess persuna li l-ħadd ressa l-qorti akkużat b'attentat ta' stupru fuq tifla ta' 12 sena. Fil-qorti qal li kien hemm bejn 10 u 20 persuna jsawtuh minħabba li fi kliemu bdew ġejjin minn kull imkien. U xied ukoll li qabel din il-ġlieda ma kien involut fl-ebda taqbida oħra matul il-lejl. It-tabib David Aġus li kien stazzjonat f'Mater Dei ikkonferma ġrieħi li ġarbu l-vittmi fejn spjega l-instat benġil mal-għajnejn u saħansitra xi ksur. Is-sit tal-istabbiliment Chris Gregg xied kif huwa għadda l-filmat ta' dak li seħħ lill-pulizija fuq CD wara li talab lill-kumpanija tas-sigurtà l-Alberta tagħmel dan. Spjega li hu ma rax il-filmat qabel der fuq il-medja. Intant il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Trevor Micallef għaddiet tliet filmati lil qorti li se jkunu qed jiġu eżaminati mill-maġistrat u mill-esperti maħtura. Id-diviża lmentat ukoll dwar il-fatt li l-midja xerdet il-filmat mingħajr ma kkunsidrat il-liġi tal-protezzjoni tad-data. Ġie nnutat kif mis-sitta mresqa wieħed biss għandu liċenzja biex jaħdem bħala bouncer. Il-qorti imponiet lil bouncers milli jagħmlu kuntatt mal-allegati vittmi. Jekk din il-kundizzjoni tinkiser, l-imputati jistgħu jeħlu sa 6 xhur priġunerija flimkien ma' multa ta' 2000 euro. L-akkużati huma Simon Kassar, William Bruguglio, Carmelo Zammit, Carmel u Jurgen Sgendo u Ezekiel Josh Mintoff. L-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 23 u 53 sena. Il-kawża se tkompli tinstema' fit-12 ta' Settembru li ġej.